Il-gvern ba' juri l ogħla level ta' trasparenza brabta mal l-kontrat a' trasferiment tal-art bċens biex jisir l-investiment tal-American University of Malta. Mhux biss fl ħarjiem publika l-kontrat dwar it-trasferiment tal-art u għadda kopja tiegħu lill medja iż mossa bla preċedent wera l oppozizjoni id-due diligence dwar il-kumpanija li setwetta dan il-proġett edukattiv kien fil-Kumitat tal-verifika li k'nem diskussjoni dwar jeksar xie due diligence bil-gvern jinforma li dan sar mill-MFSA blajnuna ta' kumpaniji internazjonali. żewġ naħat qablu li din mi xaħġa li t-publika li xemċertu informazzjoni sensitiva. Iżda il-gvern ta' għadċess li l fl flaqa li saretit li ta' filodu fil-MFSA. Deċizjoni li l-Prim-Ministru fil-sira fil-Parlament it-tnejn fil-axija. U qabilna fl-imkien liba l-oppozizjoni għanda t-inata li b-mod konfidenziali għallaxħar id li li huwa proċess bla preċedent, kuntista t-inata tara dan it tip ta' due diligence li s-sar, bla farijiet kolla li ġew skoperti, u għalda lodu kolli due diligence sar permessa l-proċess tal-MFSA, ta ġifir kien xaħġa li iwa independenti mil gvern Il-Prim-Ministru fisser kif dini kwistjoni sensittiva li tisatalli jimpat fu investimenti uħra. Iżda, Simon Buzutil, għal li liberu li joħroġ konklużjonijiet politiċi mit-tarif konfidenzjali. Tisinti għadek ċans li jekk matriċ turina informazzjoni erfaħajnt. Għal dan kienet immedjata ta, reazzjoni tal-Prim-Ministru li baħaddej bil-pjantijaw favur trasparenza. Il-kap tal-oppozizjoni aħna ħanatu l-informazzjoni, l-oppozizjoni tiftakar li kif taġiċi jinfluenza mux dal-proġett, mux dal-gvern, jinfluenza l-pajis minissa għall investimenti kolla li jistaw iġu. Dik biss, e dik l-unika responsabiltan li għanda l-oppozizjoni, responsabiltajiet l-ohra faħhomin.